Fil-votazzjoni tal-Parlament Ewropew li saret il-ħamis 6 ta' Ġunju fl-isptarijiet Mater Dei, Kering Grek, Monte Carmeli u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, ivvutaw ftit aktar minn 67% tal-persuni eleġibbli. Għal dawn l-elezzjonijiet kien hemm 1279 votanti reġistrati li minnhom 859 eżerċitaw id-dritt tal-vot. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali li tat ukoll aġġornament dwar il-votazzjoni għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li saret fl-istess starijiet. Għal-Kunsilli Lokali ivvutaw ftit aktar minn 65% ta' dawk eleġibbli. Fil-fatt kien hemm 1340 persuna eleġibbli li minnhom 882 eżerċitaw id-dritt tal-vot. Dawn ma kienux l-ewwel votazzjonijiet hekk kif is-Sibt li għadda l-ewwel ta' Ġunju saret il-votazzjoni bikrija għal dawk li se jkunu imsefrin jew rikoverati fi sptar matul tmiem din il-ġimgħa. Dakinhar saret ukoll il-votazzjoni fir-Residenza San Vincenz de Paul u f'34 dar tal-anzjani oħra. F'din il-votazzjoni bikrija ivvutaw 88% ta' dawk li rreġistraw biex jivvutaw ġimgħa qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Fil-votazzjoni għall-Parlament Ewropew tas-Sibt l-ewwel ta' Ġunju ivvutaw 14,041 persuna minn total ta' 15,979 persuna reġistrati. Dan fil-waqt li fl-istess jum ivvutaw 14,163 persuna minn total ta' 16,135 eleġibbli li jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Intant matul din il-ġimgħa vvutaw ukoll il-membri tal-Korp tal-Pulizija u l-assistenti kummissarji elettorali li s-Sibt 8 ta' Ġunju se jkunu xogħol.